ħafna kotba kbar u ċkejknin, xi wħud kitbuhom xi nies Maltin, oħrajn inkitbu mill-barranin. Hemm ħafna kotba fuq kull suġġett, dwar l-annimali u kull insett, dwar il-pajjiżi issib kitbiet li fihom taqra ħafna ġrajiet. Il-pjanti jissib li trid, faċli tinqeda u bla taħbit, fuq l-ibħra kollha u dwar l-irjieħ, hemm ħafna kotba bi-stampi sbieħ. Jekk tixtieq tagħmel ftit ikel bnin, hemm xkaffa sħiħa b'kotba tajbin, xi stejjer osla rumanzi sbieħ, fuq dawn l-ixkafef issib qatih. Xi poeżiji tassew ħelwin issib fuq xkaffa hemm miġburin, flimkien ma' sħabi ta' spiss immur, għax gosbir nieħu mal-kotba ndur. Jien dejjem